Ġiet organizzata l-5 edizzjoni ta' Festa Ċitru fil-Palazz tal-President f'San Anton. L-ewwel darba li saret din il-Festa ta' Ċitru kien fl-2009 fuq inizjattiva tal-President George Abela. Il-preparazzjoni għal din l-attività jibdew minn xhur qabel. Kemm ilha ssir Festa Ċitru nbijaw madwar 50 tunellata tal-arinċ u ċitru mill-ġonna tal-President. Is-sena l-oħra fil-Festa ta' Ċitru fil-ġonna ta' San Anton marru aktar minn 10,000 persuna u nbijaw 13 tunellata l-arinċ, mandolin u lumi. Il-kċina tal-Palazz tal-President ippreparat ukoll ikel u ħelu bħal kejkijiet magħmula mill-arinċ u mill-lumi. F'kull edizzjoni li saret tal-Festa Ċitru inġabru flus li marru għal xi fondazzjoni li jkollha bżonn xi għajnuna finanzjarja. Matul il-ġurnata kien hemm ukoll face painting u attivitajiet oħra ta' animazzjoni interessanti għat-tfal. Il-flus miġbura din id-darba se jingħataw għal Fondazzjoni Rice, fondazzjoni li tgħin lir-residenti tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin.